Is-solitudni għandha pis li ftit jifmu. F'Sikar il-belt tiegħi fis-Samarija dan il-pis kien isir aktar qawwi ma' kull żerniq. It-toroq dojoq li għal oħrajn kienu jwedu laqat u tbissim, għalija kienu biss tfakkira kontinwa ta' ħajja mmarkata minn għażliet ħżina u ħolm imkisser. It-ġemġim kien isegwini kull fejn immur. 5 żwiġijiet li fallew kienu jiżnu fuq spallejja bħal kundanna perpetwa, marka inviżibbli li kulħadd seta' jara. Ir-raġel li kont qed ngħix miegħu ma kienx żewġi u din il-verità kienet biss kabbar il-vojt bejni u bejn dawk li kienu jqisu ruhom denjin ta' approvazzjoni. Dari għalkemm kien jagħtini kien inbidel f'ħabs ta' memorji morra. Il-ħitan kienu jżommu sigriti ta' dmuħ imxerred fi skiet tal-ili bla tmiem fejn in-nidem kien l-uniku kumpanija tiegħi. Il-mera kienet tirrifletti mhux biss wiċċi, iżda l-ġrieħ emozjonali li żmien ma setax iħassar. Il-għodwa kienet titkaxkar f'rutina solitarja. Fil-waqt li nisa oħra kienu jiltaqgħu għax-xogħol tagħhom ta' kuljum fost daħk u taħdit, jien kont ninġabar fid-dinja tiegħi ta' iżolament. Il-biża' mir-rifjut kien sar l-aktar sieħeb fidil tiegħi, aktar preżenti minn kwalunkwe wieħed mill-irġiel li għaddew minn ħajti. Kull pass fil-belt kien ikkalkulat biex nevita laqat mhux mixtieqa. Tallimt naqra s-sinjali, il-ħarsa l-bot, it-taħdit li kien jieqaf hekk kif nersaq il-bibien li kienu jingħalqu bil-mod. Ir-rifjut kellu toma u kulur f'Sikar u jien kont nafu fil-sfumaturi kollha tiegħu. L-eżistenza tiegħi kienet saret żifna kontinwa ta' evitar u ħarba. Ir-relazzjonijiet li fallew ma kinux biss kapitli magħluqa, iżda fantażmi li kienu jseguni, ifakruni kontinwament fin-nuqqasijiet tiegħi. Il-preżent kien delta dak li stajt kont u l-futur der weda vojta. F'dak iż-żmien ma kontx naf li l-istorja tiegħi kienet se tinbidel. Ma kontx nimmaġina li ħajti ta' solitudni f'Sikar kienet se tinbidel kompletament minn laqgħa waħda, kapaċi terġa' tiddefinixxi mhux biss id-destin tiegħi, iżda tal-belt kollha. Ix-xemx kienet taħraq blaħnina meta kont sejra lejn il-bir ta' Ġakob. Għażilt apposta dak il-ħin meta sħana kienet biegħed saħansitra lill-aktar nies reżistenti. Il-ġarra vojta f'idejja kienet eħfef mill-pis tal-mistħija li kont inġor f'qalbi. F'dak iż-żmien nofsinhar kien sar l-alleat siket tiegħi. Fil-waqt li nisa oħra kienu jmorru għall-ilma fil-ħinijiet aktar moderati, jien kont inħadda nisħana qawwija bħala protezzjoni kontra l-ħarsiet ta' disapprovazzjoni. L-araq li kien iqattar minn wiċċi kien jaħbid dmuħ li kultant kien jisbaq. It-triq lejn il-bir kienet testendi qudiemi bħal triq solitarja. Il-ġebel sħun taħt saqajja kien jimmarka kull pass ta' din ir-rutina li imponejt fuq innifsi. Is-skiet tal-ħin mażul kien preferut għad ħaxwix malizzjuż li kien isegwini meta kien ikun hemm nies oħra. Ħsibijieti kienu jiġġerrew waqt li kont nimxi. Kont niftakar fil-odwit antiki meta kont għadni ninaqat ma' nisa oħra f'dan ix-xogħol ta' kuljum. It-tqanqil tat-taħdit, id-daħk maqsum, is-sens ta' appartenenza, dan kollu issa kien jagħmel parti minn passat il-bot kważi qisu ġara f'ħajja oħra. Il-bir xut siket ta' tant stejjer kien sar il-konfident involontarju tiegħi. Il-ħitan antiki tiegħu kienu jżommu sigriti ta' ġenerazzjonijiet u issa kienu jżommu tiegħi wkoll. L-ilma frisk fil-fond tiegħu kien kontrast man-nixfa li kont inħoss f'ruħi. Is-solitudni ta' nofsinhar kellha toma partikulari. Kienet morra daqs il-kliem mhux mitkellem tqila daqs il-ġudizzji sikta. Xorta waħda kont nippreferja. Kienet aktar ġor mill-pis tal-ħarsiet li jakkużaw, aktar ġentili mill-kliem li jaqta' mħaxwex minn nisa oħra. Ir-ritwal ta' kuljum biex inġib l-ilma kien sar simbolu tal-esklużjoni soċjali tiegħi. Kull żjara l-bir kienet fakkira tal-pożizzjoni tiegħi fit-tarf tas-soċjetà. Dak li ma kontx naf kien li f'dik il-ġurnata partikolari, ir-rutina solitarja tiegħi kienet se tiġi interrotta minn laqgħa li kienet se tbiddel mhux biss ħajti, iżda l-fehma tiegħi dwar l-imħabba u l-aċċettazzjoni. Ix-xemx kienet fl-ogħla punt tagħha meta ndunajt bil-preżenza tiegħu. Raġel kien qed jistrieħ ħdejn il-bir, ħaġa mhux tas-soltu f'dak il-ħin mejjed. Ħwejġu kienu juruh bħala ludi li għamlet is-sitwazzjoni saħansitra aktar straordinarja. Qalbi bdiet ħabbat aktar maġġel, mhux bil-biża', iżda bis-sorpriża tal-mument mhux mistenni. Fil-bidu ħsibt li nirtiraw bil-kwiet. Snin ta' iżolament kienu għalmuni nevita sitwazzjonijiet li setgħu jġibu aktar mistħija jew rifjut. Iżda xi ħaġa fil-qagħda tiegħu, fil-ħarsa kalma tiegħu, żammitni hemm bla ma nitħarrek bil-ġarra vojta f'idejja jirtodu. Kien hemm li hu kiser il-konvenzjonijiet soċjali kollha. B'sempliċità li tħawwat dak ir-raġel ludi kellem lili jitlob l-ilma. Kliemu nstema' bħal rat f'widnejja, mhux minħabba l-volum, iżda minħabba l-impatt li ħalla. Ludi jitlob ilma minn Samaritana? Id-dinja li kont naf bdiet tinbidel quddiem għajnejja. It-talba kienet sempliċi, iżda mobbija b'tifsira li kienet tmur lil hinn mill-ġest innifsu.
Fis-soċjetà tagħna, il-Lut u s-Samaritani ma kinux jaqsmu utensili, ma kinux jitkellmu, ma kinux jitħaltu. Kien qisu ħajt inviżibbli, mibni minn sekli ta' preġudizzju u nuqqas ta' fiduċja, kien jifret il-popli tagħna. Idejja ssikkaw aktar madwar il-ġarra. L-ilma li talab kien jirrappreżenta aktar minn sempliċi xarba biex itaffi l-għaġġ. Kienet talba li sfida tradizzjonijiet sekulari li injorat barrieri soċjali profondament eruqin fil-kultura tagħna. Ix-xemx baqgħet blaħnina iżda ma bqajtx inħoss is-sħana tagħha. L-attenzjoni tiegħi kienet kompletament iffukata fuq dik il-laqgħa surreali. Kien hemm raġel li ma werix tmerrija għall preżenza tiegħi, li ma dawwarx ħarstu meta rani, li ma aġġilx biex jitbiet bħalma għamlu tant oħrajn. F'dak il-mument kont għadni ma fimx il-kobor ta' dak li kien se jiġri. Ma kontx naf li dik it-talba apparentement sempliċi kienet se tkun il-bidu ta' trasformazzjoni profonda f'ħajti. Taħt ix-xemx taħraq ta' nofsinhar, ħdejn il-bir ta' Ġakob, kont wasalt biex niskopri li xi laqgħat għandhom is-seta li jibdlu mhux biss ġurnata, iżda eżistenza sħiħa. Is-sorpriża inizjali nbidlet f'aġeb assolut meta hu kompla bit-taħdita. Kliemu kien joħroġ b'naturalezza li tħawwat qisu ma kien jeżisti l-ebda biss soċjali bejnietna. Kont jien, mara Samaritana, qed niġi trattata b'dinjità li kien ilu ma jkolli. Ix-xokk ta' dak il-mument ġie minqux fil-memorja tiegħi bil-preċiżjoni ta' skalpell fil-ġebel. Fil-kultura tagħna l-irġiel ma kinux jitkellmu man-nisa fil-pubbliku aħseb wara Lut ma' Samaritani. Madankollu hu injora dawn il-barrieri kollha b'kalma li ħawditni. Kliemu kien iġorr awtorità differenti minn kull ma kont naf qatt. Ma kinitx l-awtorità arroganti tal-iskribi, lanqas is-superjorità ta' dawk li kienu jqisu ruhom aktar puri mis-Samaritani. Kienet xi ħaġa aktar profonda, aktar vera, li ġalitni rrid nisma' aktar. Kull kelma tiegħu donna kienet tinfet is-saffi ta' protezzjoni li kont bnejt matul is-snin. Id-difiżi li kont bnejt biex nipproteġi lili nnifsi mid-disprezz tal-oħrajn bdew jiġġarfu quddiem dik it-taħdita improbabbli. Kien qisu qed jitkellem mhux biss ma' widnejja, iżda direttament ma' ruħi. Il-bir ta' Ġakob li tant drabi kien xut ta' solitudni tiegħi, issa kien qed jara xi ħaġa straordinarja. Il-ġebel antik li kien iżomm l-istejjer ta' ġenerazzjonijiet kien qed jixed dialogu li sfida sekli ta' firda bejn il-popli tagħna. Qalbi kienet ħabbat maġla waqt li pruvajt nifhem x'kien qed jiġri. Għaliex dan ir-raġel ludi kien qed jinjora l-konvenzjonijiet soċjali kollha biex jitkellem miegħi. X'kien hemm fi kliemu li ġalni nħoss dinjità li kont ilni ninsa. Ix-xemx baqgħet għaddejja fis-sema, iżda żmien donnu tilef it-tifsira normali tiegħu. F'dak il-mument ħdejn il-bir ma kienx biss konversazzjoni li kienet qed isseħħ, kien il-bidu ta' rivoluzzjoni f'ruħi. U l-aktar sorprendenti kien għad irid jiġi, u kien jaf l-istorja tiegħi aħjar minn kull persuna f'Sikar. Il-mument meta beda jitkellem dwar ħajti kien bħal sajjetta f'sema ċar. Preċiżjoni li ħallitni bla nifs semma l-5 irġiel li jagħmlu parti mill-passat tiegħi. Kull kelma tiegħu kienet bħal mera li tirrifletti l-istorja tiegħi, tikxef veritajiet li kont nipprova naħbi saħansitra minn innifsi. Il-pis ta' relazzjonijiet falluti tiegħi dejjem segwini fit-toroq ta' Sikar. Iżda hemm quddiem dak ir-raġel straordinarju, il-passat tiegħi ma nstemax bħala akkuża. Leħnu ma kellux il-velenu tal-ġudizzju li kont imdorrija nisma' fit-tħaxwix tan-nisa l-oħra. Meta semma r-raġel li kont qed ngħix miegħu li ma kienx żewġi, qalbi waqfet għall-mument. Kienet il-verità li kulħadd f'Sikar kien jaf u juża biex jikkundannani. Madankollu kliemu ma ġabx kundanna. Kien qisu ra lil miċ-ċirkostanzi, lil mill-għażliet ħżina, lil mid-deriet. L-ilma tal-bir kien jirrifletti x-xemx ta' nofsinhar, iżda kienu għajnejh li donnom daħlu fil-fond ta' ruħi. Kif seta' jkun jaf daqshekk dwari? Kif irnexxielu jikxef il-ġrieħi l-aktar intimi tiegħi mingħajr ma ġaqlhom iweġġgħu aktar? Kien misteru li ġal qalbi tħabbat aktar b'saħħa. Idejja kienu jirtodu waqt li żammejt il-ġarra. Il-veritajiet li kien qed jikxef dwar ħajti ma kinux ġodda, il-ġdid kien fil-mod kif kien qed jippreżentahom. Ma kienx hemm disprezz fleħnu, ma kienx hemm akkuża fil-ħarsa tiegħu. Kien qisu għall-ewwel darba xi ħadd ħares lejn l-istorja tiegħi b'kompassjoni ġenwina. Is-skitt ta' nofsinhar imtela b'fema li marret lil mill-kliem. Kien hemm raġel li kien jaf kull dettall mudlam ta' ħajti, kull żball, kull għażla ħażina, u xorta waħda ma rrifjutanix. Kienet esperjenza kompletament ġdida għalija. F'dak il-mument indunajt li kont quddiem xi ħadd differenti minn kull min kont iltqajt miegħu qabel. Ma kienx biss ludi li kien qed jikser barrieri soċjali, kien xi ħadd li ra minn ġo saffi ta' mistħija u rifjut li kienu jdawruni, xi ħadd li ra lil ħin mill-iżbalji u l-fallimenti tiegħi. Għall-ewwel darba fi snin ħassejt il-pis tal-maskra soċjali jiġġarraf.
Kienet sensazzjoni stramba kważi tal-biża li xi ħadd verament rani. Mhux bħala l-mara ta' 5 irġiel, mhux bħala s-suġġett ta' tgerġir ta' sikar, iżda bħala bniedem sħiħ, bil-kumplessitajiet kollha tiegħu. Kliemu kellu l-qawwa li jħollu idi li kontili nġor fruħi. Il-fema f'għajnejh kienet bħal balzmu għal ġrieħi li lanqas kont naf li kienu għadhom jinfarġu. Ħdejn il-bir ta' Jacob ġarrab xi ħaġa li qatt ma ħsibt li seta' tkun possibbli, aċċettazzjoni bla kundizzjonijiet. Ix-xemx baqgħet blaħnina fuq rasna, iżda ziffa friska donna ħadnet qalbi. Id-delijiet tal-passat li għal tant żmien segwewni bdew jitferxu taħt id-dawl ta' dik il-laqgħa straordinarja. Kien qisu qawmin minn ħolma kera twila biex niskopri li r-realtà seta' tkun aktar ġentili mill-biżgħat tiegħi. Kull kelma tiegħu kienet bħal ċavetta li fetħet bibien li ilhom magħluqa ġewwa fija. Ma kienx hemm bżonn ta' spjegazzjonijiet elaborati jew ġustifikazzjonijiet għall-iżbalji tiegħi. U femni b'mod li ħadd qatt ma femni lanqas dawk li qalu li ħabbewni. Il-ġarra fidejja ma baqgħetx tidher daqshekk tqila. Il-ħitan tal-bir li tant drabi kienu xhieda sikta ta' dmuħ solitarju tiegħi, issa kienu qed jaraw miraklu sottili, it-twelid ta' tama ġdida f'qalbi miġruħa. Snin ta' ġudizzi kienu għalmuni nistenna l-ar min-nies. Kull laqgħa kienet sors potenzjali ta' uġieħ, kull konversazzjoni umiljazzjoni possibbli. Iżda hemm quddiem dak ir-raġel eċċezzjonali dawn l-aspettattivi morra bdew jinħallu bħal ċpar taħt ix-xemx ta' filgħodu. F'dak il-mument qaddis irrealizzajt li tkun verament mifhum tfisser ħafna aktar milli tkun osservat. Kien li tkun mifhum fit-totalità tiegħek, aċċettat fil-kumplessità tiegħek, valutat minkejja n-nuqqasijiet tiegħek. U kien hemm li żvela xi ħaġa li kienet se tbiddel mhux biss ħajti, iżda l-fema tiegħi dwar kull ma kont naħseb li naf. Ir-rivelazzjoni ġiet bħal tħaxwixa li ċaqilqet il-pedamenti tal-eżistenza tiegħi. Jien il-Messija? Kliemu sempliċi u dirett ġal id-dinja tieqaf għal-mument. Ħdejn il-bir ta' Jacob quddiem mara miċħuda mis-soċjetà kien hemm dak li l-poplu tagħna kien ilu jistenna għal ġenerazzjonijiet. Qalbi li ftit mumenti qabel kienet ħabba tqila bil-memorji tal-passat issa kienet fur b'ferħ li ma jistax jiġi spjegat. Ma kienitx biss tama, kienet ċertezza. ċertezza li twildet mhux biss minn kliemu iżda minn kull ma konċut tiegħu f'dik il-laqgħa straordinarja. Is-snin ta' stennija tal-poplu tagħna, il-profezziji antiki, il-wedit moddija minn ġenerazzjoni għall-oħra, kollox iltaqa' f'dak il-mument uniku. U għal xi raġuni li marret lil ħin mill-fema tiegħi, u għażel li jikxef l-identità tiegħu lili, mara mmarkata mir-rifjut soċjali. Is-ħana ta' nofsinhar donna nbidlet f'dawl differenti kważi sopranaturali. Il-ġebel antik tal-bir li kien jaf tant stejjer ta' uġieħ u solitudni, issa kien qed jixed mument li kien se jibdel l-istorja. U jien li dejjem staħbejt minn nies kont fiċ-ċentru ta' dan l-avveniment memorabbli. Il-ferħ li ħassejt f'dak il-mument kien differenti minn kull ma kont ġarrabt qabel. Ma kienitx il-ferħa li tgħaddi tal-pjaċiri tad-dinja, lanqas is-sodisfazzjon superfiċjali tal-kisbiet tad-dinja. Kien xi ħaġa aktar profonda, aktar vera, li messet l-eruq l-aktar intimi ta' ruħi. Sensazzjoni ta' skop ħaditni. It-torq kollha li mxejt anke l-aktar ta' uġieħ donhom wasluni sal-hemm. L-istorja tiegħi ta' rifjut u solitudni ma baqgħetx biss sekwenza ta' fallimenti, kienet it-triq li waslitni għal din il-laqgħa li tbiddel. Il-verità tal-kliem tiegħu kienet qed iddoq f'kull fibra ta' ġismi. Il-Messija ma kienx f'xi tempju kbir u lanqas ma kien imdawwar bis-saċerdoti u l-kittieba. Kien hemm ħdejn il-bir jitkellem ma' mara Samaritana li s-soċjetà kienet warbita. U f'dak il-waqt fimt li kelli naqsam din is-sejba tal-aġeb man-nies kollha ta' sikar. Bġibda li lanqas instess ma fimt idejja ħallew il-ġarra taqa'. Dak l-oġġett li għal żmien twil kien simbolu tas-solitudni tiegħi baqa' minn ħdejn il-bir. L-ilma li ġejt infittex ma baqax importa, kont sibt ħaġa wisq aktar prezzjuża. Riġlejja bdew jiċċaqilqu qabel ma moħħi laħaq fem sewwa x'kien qed jiġri. It-triq li tant drabi mxejt fuqha fiskiet u l-mistħija saret it-triq tal-ħelsien tiegħi. It-toroq li qabel kont nevita issa bdew isejħuli b'urġenza kbira. Ix-xemx kienet għadha taħraq, imma ma kontx inħoss is-sħana tagħha. Kien hemm saħħa ġewwinija timbuttani aktar qawwija minn kull tfixkil fiżiku. In-nies li s-soltu kont nevita issa saru l-mira ta' tfittxija maġra tiegħi. Kelli ngħidilhom x'kont skoprejt. L-istess toroq li qabel kienu xhieda tal-ħarba tiegħi issa raw il-ġirja determinata tiegħi lejn in-nies. Il-biża' mill-ġudizzju li għal żmien twil żamni marbuta kien ġie sostitwit b'urġenza akbar minn kull biża' personali. Waqt li kont qed niġri, il-kliem beda jifforma f'moħħi ċar daqs il-kristall. Kif stajt inżomm sigrit laqgħek tal-aġeb?
Kif nista' ma nitkellimx dwar dak li kien jaf kull dettal ta' ħajti u xorta waħda ċettani kompletament. Il-verità kienet qed tfur minn qalbi. Il-ġebel sħun taħt riġlejja donnu ħfief. Il-pis tal-mistija li ġarrejt għal snin twal kien inbidel f'ġwienaħ ta' determinazzjoni. Kull pass kien qed iqarribni mhux biss lejn in-nies tal-belt, iżda wkoll lejn skop ġdid għall-eżistenza tiegħi. Il-ġarra vojta ħdejn il-bir saret simbolu ta' bidla. Bħalma ħallejta warajja, hekk ukoll ħallejt il-biżgħat u n-nuqqas ta' konfidenza tiegħi. Il-mara li dejjem kienet tinħeba issa kienet qed tiġri lejn l-oħrajn, immexxija minn verità tant qawwija li ma setgħetx tinżamm ġewwa. Il-bidla kienet sħiħa u ma setgħetx terġa' lura. Jien li qabel kont ninħeba fid-delijiet taċ-ċaħda tas-soċjetà, issa sirt messaġġiera tat-tama. It-toroq ta' Sikar li darba kienu xhieda tal-mistija tiegħi saru l-palk ta' kapitlu ġdid f'ħajti. L-impatt tal-kliem tiegħi ħasat lil kulħadd saħansitra lili nnifsi. In-nies li qabel kienu jdawru ħarsithom issa waqfu jisimgħu x-xhieda tiegħi. Kien hemm qawwa fleħni li ma kinitx ġejja minni, iżda mill-verità tal-għaġeb li kont għadni kif skoprejt ħdejn il-bir ta' Jacob. It-ġemġim ta' stmerrija li qabel kien jiġri warajja nbidel f'espressjonijiet ta' staġib u kurżità. Il-passat tiegħi li tant drab intuża biex jikkundannani issa sar prova ħajja tal-qawwa li tbiddel ta' dik il-laqa. Kif setgħu jiġdu l-bidla li kienu qed jaraw fija? Bdiet tinġabar folla immexxija mhux biss mill-kliem tiegħi iżda mill-awtentiċità tal-bidla tiegħi. Nies li qabel kienu jevitawni issa bdew jimxu warajja sal-bir, ħerqana biex jiltaqgħu ma' dak li kien biddilli ħajti. L-għaġġ li kien imexxihom ma kienx biss fiżiku, kien għaġġ għal xi ħaġa iżjed profonda. Ix-xemx bdiet nieżla lejn l-orizzont iżda dawl ġdid kien qed jiddi f'Sikar. Kull persuna li emnet fix-xhieda tiegħi kienet qisha stilla ġdida titla' fis-sema tat-tama. Il-belt li qabel kienet warbitni issa nfetħet għall-verità li kienet ogħla mill-preġudizzji u l-ostakli soċjali. Rajt irġiel u nisa, żgħażagħ u xjuħ, milquta mill-istess verità li kienet bidlet ħajti. L-istorja tiegħi ta' ċaħda u solitudni saret xhieda qawwija tal-imħabba li taqbeż kull ostaklu. Il-messaġġiera mhux mistennija saret mezz ta' bidla għall-belt sħiħa. Il-mara li qabel kienet tfittex l-ilma waħedha fl-aqwa sħana tal-ġurnata, issa kienet imdawra bin-nies bil-għaġġ għal ilma differenti. Ħajti li kienet tidher bħala sensiela ta' fallimenti u ċaħdiet u rid ruħha bħala triq imħejja għal dan il-mument tal-għaġeb. F'Sikar f'dik il-ġurnata li ma tintesix skoprejma flimkien li m'hemmx passat daqshekk mudlam li ma jistax ikun imdawwal bil-qawwa tal-imħabba vera. Illum, meta nħares lejn il-bir ta' Jacob, ma narax iżjed post ta' solitudni u mistħija. Nara l-punt minn fejn bdiet il-bidla tiegħi, il-post preċiż fejn ħajti ħadet tifsira ġdida. Il-ġarra li ħallejt warajja dakinhar għadha simbolu siket ta' verità li skoprejt, xi drabi rridu niżvojtaw għal kollox biex nimtlew b'xi ħaġa ferm aktar prezzjuża. Ftakar, ma jimpurtax kemm il-darba ġejt imwarrab jew kemm għandek żbalji f'passatek, hemm majn ta' mħabba li qatt ma tinxef, tistennik biex tibdillek l-istorja tiegħek. Sal-laqgħa li mistana.